Il-Ministru għall-Ambjent Jose Herrera ħabbar it-twaqqif ta' aġenzija ġdida għall-irkupru tar-riżorsi u riċiklaġġ. F'konferenza tal-aħbarijiet huwa qal li l-aġenzija se taħdem id fit mal-Waste Serve. Il-kap eżekuttiv tal-aġenzija ġdida Mark Muscat qal li l-aġenzija se taħdem qatih biex jiżdied ir-riċiklaġġ f'pajjiżna. Din l-entità qiegħda ħadkun qedem biex tkompli timbotta l-efforts li qed jagħmel lill-Gvern biex nżidu nimprovjaw il-waste management tagħna. L-Inġinier Muscat saħa li waħda mill-ħidmiet tal-Aġenzija se tkun li sa tmiem is-sena tidħol fis-seħħ l-iskema ta' rifużjoni tal-kontenituri tax-xorb. Qal li b'din l-iskema se jiżdied ir-riċiklaġġ persentaġġ għoli. Għandek ċans tlaħħaq performances għolin immens in terms of recycling. Fejn aħna nitkellmu llum 12% ta' recycling, di twassal għal 9%. L-importanza ta' din l-iskema saħa fuq wkoll il-Ministru Herrera fejn qal li b'din l-iskema Malta se tilħaq il-miri mixtieqa. Ftit xhur oħra jkollna il-Bottle Refund Scheme li se tixbor il-fliexken kollha tal-plastik, il-fliexken tal-ħġieġ, il-cans, għandna skemi oħra on the pipeline, mhux se ngħid x'inhu mallum, u we are on target, ġifiri perswas li target inħu. Il-Ministru Herrera saħaq li l-prattika ta' rimi li jispiċċa fil-miżbla mhijiex sostenibbli. Saħaq li sal-2023 għandu jkollna l-impjant Waste to Energy, iżda sostna li dan mhux biżżejjed biex jitnaqqas l-użu tal-miżbla. Alla ħares ma jkollix suċċess din l-aġenzija. Għaliex hekk ma jkollix suċċess din l-aġenzija u ma jkollux suċċess dan il-Ministeru bli jippromovi waste streams differenti, m'għandekx ċans li nilħu targets Ewropej. Huwa qal li l-istudju juri li r-rata ta' rimi ta' skart fil-miżbla f'Malta hija għolja, filwaqt li r-rata ta' riċiklaġġ hija waħda baxxa u għaldaqstant hemm il-ħtieġa li jittieħdu miżuri b'saħħithom sabiex jintlaħqu il-miri Ewropej.